It-tfal mis-Sidjani għadhom ma jistgħux jitalmu fil-lokalità tagħhom stess għaliex il-gvern qed jitratini milli lesti l-iskola primarja tal-lokal. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrandelija meta l-ħamis żar il-lokalità tal-Imsida. L-Imsidjani m'għandhomx skola primarja. Din hija t-tieni sena skolastika fejn ġewwa l-Imsida m'hawnx skola primarja. Għal darb'oħra il-gvern ma ħasibx bil-qudiem, irrealizza li hemm il-problemi strutturali u llum il-ġurnata issa qed jiffaċċja din il-problema. Għal din iż-żjara Jidrandelija kien akkumpanjat minn kunsilliera, kandidati għal kunsill lokali u għall MPs, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, kif ukoll il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono. Il-Missidjani kellhom l-opportunità jesprimu tħassib tagħhom dwar l-iżvilupp eċċessiv li qiegħed isir fil-lokalità bi problemi oħra li dan qiegħed iġib miegħu, partikolarment in-nuqqas ta' sigurtà u kif ukoll it-traffiku. Naħseb din hija lokalità fejn snin wara snin ta' kunsill lokali taħt gvern jew b'maġġoranza laburista ħallit sfortunatament l-effett negattiv u għaw potenzjal anke jekk tħares li huwa kbir ħafna. Potenzjal li tlaqqa dak li huwa l-ambjent tal-istudenti illi tista' taħseb għalih u tista' tisfruttah b'mod illi jkun benefiċjali kemm għalihom kif ukoll għall-lokalità għandek il-baħar u l-marinas illi jistgħu jiġu sfruttati ħafna ħjar. Mill-2006 l-hawn taħt maġġoranza laburista ma sar l-ebda proġett apparti il-pjazza ta' quddiem il-Knisja fejn l-istess proġett naqas miljati dak li huwa xieraq għaliex il-pjazza għadha mhix imdawla. Fl-istess lokalità hemm problema ta' housing soċjali fejn il-Gvern Laburista ma tax widen għal din il-problema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-Gvern ċentrali qed jitnikker milli jinvesti f'aktar proġetti li jistgħu itaffu il-problema tal-arar. Jidrandelija sostna li l-Kunsill immexxi mill-maġġoranza nazzjonalista se jħares li jkun il-vuċi tal-lokal u li jġib il-bidla meħtieġa fl-Imsida. Il-Partit Nazzjonalista u l-grupp ta' kunsillera tagħna li aħna nixtiequ li jarġgħu jirritornaw illi jmexxu l-Imsida bħala lokalità għandhom pjan strutturat ta' kif l-Imsida verament tarġa' tingħata lill-Imsidjani. Il-Partit Nazzjonalista fl-Imsida se jibqa' jaħdem biex jaraf il-potenzjal tal-lokalità u residenti ħalli l-problemi jinbidlu f'opportunitajiet u bekk ikunu affrontati u solvuti.